Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej, kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej, u biex joffru b'sagrifiċċju pargamem jew żewġ tibċiečen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mowt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu u x'kien il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi, huwa laqgħu fuq dirajh, birek il-Alla u qal: "Is-sossi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kemmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael." Missur u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikhom u qal l-ommu Marija: "Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh, u inti wkoll se jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-sibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna." Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser, kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lila Kristu. Dal-Evanġelju eżisti li l-Knisja xandarunna hekk fil-kuntest li ċċelebra anka l-festa tal-familja mqazza ta' Nażaret, jiġifieri l-ħajja bejn Ġesu, Marija u Ġuseppi, hekk joffrinna 3 riflessjonijiet partikolari li nistgħu nagħmlu u naraw anka r-rilevanza tagħhom għall-ħajja tal-familja llum. L-ewwel ħaġa fl-ewwel parti tal-Evanġelju nsibu li Ġuseppi u Marija jitilgħu fit-tempju u jagħmlu dak li l-liġi tal-mulej sa dak iż-żmien kienet titlob mill-lut li jagħmlu. U l-liġi tal-mulej x'kienet titlob, il-liġi ludija x'kienet titlob? Kienet titlob 3 affarijiet wara li titwieled tarbija li kellha jiġri. L-ewwel ħaġa li wara 8 ijiem jieħdu t-tarbija għaċ-ċirkonċiżjoni. It-tieni ħaġa kienet li jekk tkun l-ewwel tarbija, din it-tarbija tiġi konsagrata l-Alla, offruta lill-Alla bħala mela ċ-ċirkonċiżjoni ħanejtek kienet is-sinjal li huma parti mill-poplu ta' Alla. It-tieni ħaġa li kellhom jagħmlu l-ewwel tarbija tiġi konsagrata lill-Alla kienet tfisser li Alla huwa sit il-ħajja. U t-tielet li kellhom jagħmlu illi il-mara 40 jum wara jekk ikollha baby boy jew 80 jum jekk ikollha tarbija baby girl kellha tgħaddi minn rit ta' purifikazzjoni. U dawn huma 3 affarijiet illi il-familja ta' Nażaret tagħmlet mat-twelid ta' Kristu. U allura hekk għandna l-ewwel riflessjoni tagħna eżistijej. Din il-familja osservat b'fideltà dak illi f'dak il-kuntest dak iż-żmien għarfu li Alla xried mill-bniedem. Ngħid f'dak il-kuntest f'dak iż-żmien għaliex Ġesu ġie ġabilna r-rivelazzjoni sieħa ġie jurina hu eżattament Alla xried mill-bniedem, pereżempju iċ-ċirkonċiżjoni. M'għandix xi ħaġa fiżika illi ssir imma ċ-ċirkonċiżjoni vera hija ċ-ċirkonċiżjoni tal-qalb li għamel l-Ispiritu Santu fil-qalb tagħna. Ma l-punt huwa li l-familja ta' Nażaret f'dak il-mument imxiet ma' dak illi Alla talab mill-bniedem permezz tal-liġi tal-profeti.
U l-ewwel riflessjoni tagħni ħadina sisti fil-familji tagħna aħna kemm qegħdin fil-verità nosservaw il-liġi ta' Alla. Kemm fil-verità aħna qegħdin nosservaw qed innejxu l-kmandamenti. Kemm fil-verità aħna qegħdin ngħixu dak li Alla jrid minna bħala bnedmin. Kemm qegħdin ngħixu l-Vanġelu tal-Beatitudnijiet. Għax hemmhekk issa nsibu il-liġi l-ġdida li l-bniedem imsejjaħ għaliha fid-diskors tal-muntanja fil-Vanġelu skont San Mattew, kapitlu 5, 6 u 7. Kemm qegħdin ngħixu l-liġi tal-Ispiritu li nkunu familji immexxijin mill-Ispiritu Santu. Kemm verament aħna qegħdin infittxu li fil-familji tagħna ngħixu kif jixtieq Alla. Dik tfisser. L-ewwel ħaġa li rridu nieħdu minnha. Kemm qegħdin infittxu li fil-familji tagħna, fiż-żwieġ tagħna, qegħdin ngħixu kif jixtieq Alla. Marja u Ġuseppi hekk għexu. Kif Alla xtaq minnhom fil-kuntest tagħhom. Ejjew nistaqsu għalina nfusna. Aħna kemm nistaqsu fl-affarijiet li għandna bżonn niddeċiedu li għandna bżonn nagħmlu, l-affarijiet li nkunu għaddejjin minnhom, kemm nistaqsu mal-mulej x'qed jgħid lill-familja tiegħi. Il-mulej xi jrid mill-familja tiegħi. Familja mhux nisranija ma tistaqsix daw il-mistoqsijiet. Familja mhux nisranija tagħmel fattija. Ovvjament għax ma temmix falla. Imma l-ar mhuwiex dan, l-ar huwa meta jkollok familja li hija nisranija u qatt ma taqaf tistaqsi Alla xi jrid minnha bħala familja. Alla x'qed jgħid il-familja tagħna b'daw iċ-ċirkostanzi li qegħdin ngħixu fihom. Li min ma jemminx ma jagħmilx daw il-mistoqsijiet tifhimha, imma li min jemmen ma jagħmilx daw il-mistoqsijiet ma nifhimix. Eżistijej, jew nħallu dil-festa tal-familja ta' Nażaret tispirana li l-familji tagħna nibnuhom fuq kif Alla jixtieqna ngħixu bħala familja. It-tieni ħaġa sistina fil-Vanġelu tal-lum li jispirana huwa ir-rol tal-anzjani fil-persuna ta' Xmun u Anna. Żewġ persuni anzjani illi huma ta' għajnuna kbira għal Madonna u San Ġusepp għaliex qed jgħinuhom jifhmu iktar minnu dan Ġesu. Hija t-tieni darba li l-Madonna tirċivi kelma profetika l-ewwel mingħand Eliżabetta, wara ovvjament li kellima l-Anġlu, imbagħad permezz ta' Xmun, dan ir-raġel anzjan. U hawnhekk eżistijej irridu nagħmlu t-tieni mistoqsija tagħna. X'i spazju qed nagħtu lill-anzjani fil-ħajja tal-familji tagħna, fil-ħajja tal-komunità tal-Knisja, fil-ħajja tal-komunità ċivili? Kemm qed nagħtuhom l-ispazju l-anzjani li mod speċjali li l-anzjani jaqsmu l-erf, id-don tal-erf li jiġi mill-esperjenza tal-ħajja. Kemm qed nagħtu ċans l-anzjani juruna l-Kristu. Li forsi l-lum il-ġurnata jistu jkunu l-anzjani li jistu juruna l-Ġesu fejn aħna tlefnieh fil-familji tagħna. Kemm qed nagħtuhom dan l-ispazju? Minnaħa l-oħra nixtieq nagħmel hekk tħeġġiġa l-anzjani. Daw iż-żewġ anzjani Xmun u Anna kienu mexjin mill-Ispirtu Santu. Il-ħajja tal-Ispirtu m'għandix età eżisti, m'għandix retirement, m'għandix pensjoni. Il-ħajja fl-Ispirtu qatt ma tmur f'pensjoni. Tista' tkun anzjan u tibqa' mmexxi mill-Ispirtu ta' Alla. U allura ħeġġeġ l-anzjani li tkunu anzjani mimlija bl-Ispirtu Santu. Li tkunu anzjani li tibqgħu tisimgħu leħen il-mulej, li tkunu anzjani li tibqgħu tħallu l-mulej imexxikom. Li ma tibżawx fl-anzjanità ma tirtirawx. Alla għandu bżonkom. Jibqa' jużakom. U t-tielet ħaġa issir x'naqsammakom hija hekk il-fatt li Marija u Ġuseppi ma Ġesu marru joqogħdu f'Nażaret. Fil-ħajja ta' Nażaret eżistijej ma tantx għandna dettalji fil-Vanġelu kif għexu. Ħlief li Ġesu keber fi żmienu fi grazzja u li kien jobdil Marija u Ġuseppi. Għandna biċċa sew twila dwar il-ħajja ta' Ġesu li m'għandna miktub dwarha xejn. U kemm hu sabiħ li m'għandna miktub dwarha xejn. Għaliex? Għaliex fil-ħajja tal-familja x'hemm straordinarju, x'hemm partikolari li jridu nikdbu. Dak li hu straordinarju huwa dak li hu ta' kuljum. Il-ħajja ta' kuljum Ġesu għaddes kull stat ta' ħajja, inkluż l-istat tal-ħajja ta' kuljum. Affarijiet li aħna nirrepetu fil-ħajja ta' żwieġ u tal-familja li dawk jistgħu jqazzuna.
B'dawk aħna nistgħu nsiru qaddisin li kuljum inti tqum, kuljum inti tżomm il-kamra tiegħek nadifa, kuljum inti ta' tissem tiegħek fid-dar, kuljum tmur taħdem mal-familja, kuljum issajjar, kuljum tnaddaf, kuljum tixtri. Daw il-ħajja li hija ritmu, mhix rutina, ritmu żommna għaddej. Li jżomm il-ħajja tal-familja għaddejja, s-sagrifiċċji moħbija li jsiru fil-familja, l-commitment li hemm ta' kuljum. Hekk il-ħajja ordinarja li ħajja qaddisa. U allura eżistijaj, telet messaġġ nixtieq wassal illum ispirati minn dil kelma. Anka Ġesu, Marja u Ġuzeppi tqazzu, għexu ir-rida tal-Alla, għexu maqudin mal-Alla, Ġesu maqud mal-Alla l-Missier. Ġuzeppi u Marija maqudin ma' Ġesu fiħdan il-familja. Il-familja l-post fejn inti tgħix ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. Il-familja hija l-post fejn inti tgħix ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla, fejn int titqaddes. Fis-sempliċità tal-ħajja ta' kuljum. Jalla eżistijaj din il-kelma tal-Alla b'din il-festa tal-familja Qazza ta' Nażaret, verament ħeġġiġna, verament imbuttana, sabiex il-familji tagħna nibnuhom u ngħixu skont kif Alla jixtieq mill-familji tagħna. It-tieni Alla nagħtu spazju lill-anzjani fil-familji tagħna. U t-tielet jalla nitqazzu fil-ħajja ta' kuljum tal-familja.